Jien, int, aħna Maltin. Dan huwa slogan li ntażel biex ifakkar lil pajjiżna mill-50 sena kisba tal-indipendenza, 40 sena mill-kisba tar-Repubblika, 35 sena mill-kisba tal-Ħelsien u l-10 sena mis-sħubija ta' pajjiżna fl-Unjoni Ewropea. It-tnejn filgħodu f'konferenza tal-aħbarijiet li preżenti kien hemm għaliha l-Prim Ministru Joseph Muscat ġie varat il-programm ta' ċelebrazzjonijiet. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li dawn l-avvenimenti għandhom lan li jaqduna l-koll flimkien bħala poplu wieħed maqgħud. Sostna li għandna nirrispettaw id-diversità. Għalhekk nistieden il-poplu kollu illi nkunu ħaġa waħda, oġbitni din ninkantaw b'toni differenti, ma fl-aħħar mill-aħħar aħna koll wieħed. Nirringrazzjak. Il-Prim Ministru qal li s-sena 2014 se tkun is-sena li fiha narfu l-iżbalji tal-passat u nħarsu l-qudiem filwaqt li naħdmu b'serenità għall-futur. Minħat jew iċ-Chairman tal-Fondazzjoni Ċelebrazzjonijiet Nazzjonali Oliver Friġġieri qal li din is-sena għandha tibqa' mfakra l-għaqda li se jġibu magħhom dawn il-festi. Filwaqt li ringrazzja lill-Prim Ministru Joseph Muscat tal-irnexxielu jneħħi l-idea ta' nazzjonalisti u laburisti. U rajt li bl-istess faċilità li semmejt il-Mintof, semmejt il-Fenika Dami u semmejt il-Ġorġ Borġilvil. Nirringrazzjak minn qalbi, minn qalbi. U nittama dawn il-festi jkunu festi li nessuna l-istorja. Jekk kienx il-PN li ġab l-indipendenza, fil-fatt kien kulħadd, jelli mbagħad fi żmien Mintof saret Repubblika u ħilsa u mbagħad snaqgħu fl-infin. Nittama li nexxilek tkompli, nirringrazzjak minn qalbi. Nessina li aħna laburisti nazzjonalisti għalkemm Friġġieri appella liż-żgħażagħ biex jinvolvu ruhom f'dawn il-festi. Oliver Friġġieri żied jgħid li pajjiżna jinsab fi triq it-tajba u pajjiżna għandu ħafna xi jagħti fl-Ewropa. Bosta kantanti li tkellmu waqt din il-konferenza tal-aħbarijiet sostnew li aħna poplu wieħed maqgħud. Ċelebrazzjonijiet bħal dawn huwa eżempju ċar ta' kif nistgħu ninaqdu kollha flimkien biskop wieħed illi nieħdu pjaċir il-kol flimkien bħala poplu Malti. L-idea tal-ċittadini u protagonisti. Sa dan it-tant brabta ma' dawn l-anniversarji ġie imniedi programm b'aktar minn 60 inizjattiva u attività. Fosthom kunċert mill-kitarrista tal-Queen Brian May li se jsir fil-5 ta' April. Se tittella wkoll esibizzjoni li tirrakkonta l-istorja ta' pajjiżna b'100 oġġett. Il-Fondazzjoni ħasbet li fis-sajf torganizza attività għall-immigranti Maltin li jkunu fuq btala f'pajjiżna. Fuq ix-xandir nazzjonali mistenni jittella drammi u dokumentarji ta' kull ġrajja li għaddit minnu pajjiżna. Għal dawn l-avvenimenti ġiet imnedija diska minn Ivan Grek tal-Wintermoods u Matthew. Celebrate for us to